Waħda miċ-ċelebrazzjonijiet prinċipali għall-festa tal-Għid hija l-ikla tal-Għid ta' nofsinhar. Fejn fil-waqt fil-ikla tal-familja fid-dar tirrikjedi forsi xi ftit sigħat ta' preparazzjoni, però ikla f'postijiet fejn jilqgħu mijiet ta' mistednin, il-preparamenti jibdew minn ħafna qabel u llum appuntu jinsabu fl-aqwa tagħhom. Qabel ma jibdew il-preparamenti fil-kċina, jiġi deċiż dak li ser ikun ippreżentat fl-ikla u l-ħelu li jsegwi. Bażikament żammejna ma' tradizzjoni Maltija, żammejna ħaruf bħala l-main event tipo ta' fuq il-buffet. Bi professjonalità kbira l-kokkijiet juru l-ħila tagħhom fit-taħlit tal-ingredjenti li jżid il-palat ta' riċetti tradizzjonali. Is-saċċi nisbaqgħu tradizzjonali ħafna, il-ħaruf irridu jarawh fuq il-buffet, imma għandna nagħtu l-option li hemm ikel minn kull varjetà u minn kull ġens. Għal ħafna il-ħelu jifforma part importanti mill-ikla tal-Għid. Imma xi tfittex l-aktar nies f'da żmien? Ifhem il-figolla ma tonqos, l-Easter egg li ħad tkun qiegħda wkoll fuq il-display tagħna maċ-chocolate fountain li n-nies jiġġennu għaliha bażikament. Imma matul is-snin il-gost tan-nies jinbidlu wkoll bil-Kwareżimar takkwista aktar popolarità. Kwareżiman, ifittxuh in-nies. Ifittxuh, tipo ma tkunx Kwareżiman għandek mejda ħelu l-Kwareżiman, imma ikun jagħti hemmhekk ukoll. Fuq kollox il-prova finali tkun għada, mal-bdil ta' xewqat tal-Għid it-tajjeb u ma' ħafna dawk li għada jinsew id-dieta u jgawdu ikla mill-aqwa.